Matul l-istaġun tal-għawm li jibda mit-tielet ġimgħa ta' Mejju sal-aħħar ġimgħa ta' Ottubru, darba fil-ġimgħa is-87 bajja jew post tal-għawm li hemm madwar Malta u Għawdex jittieħdulhom kampjuni li jintbagħtu fil-Laboratorju tas-Saħħa Pubblika biex ikun ittestjat jekk l-ilma baħar hux tajjeb għall-għawm jew ikkontaminat. Kif spjega d-Direttur tas-Saħħa Ambjentali Hadrian Bonello, dan hu parti mill-programm ta' monitoraġġ tal-ilma baħar. Immorru ktar mill-obbligi tagħna għax suppost l-obbligi tagħna huwa nittestjaw darba kull 4 ġimgħat kif jagħmlu pajjiżi oħrajn, imma aħna morna oltre minn hekk u nittestjaw darba fil-ġimgħa kull bajja. Is-Sur Bonello spjega li d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali jittestja l żewġ parametri E. coli u intestinal enterococci li huma żewġ mikrobi li jinsabu fid-drenaġġ. Problema jkunu varji, jista' jkun ġej minn households, jista' jkun ġej minn xi blokka flats, jista' jkun ġej mill-main sewer, jista' jkun ġejja minn xi kumpanija privata bħal lukanda, eċċetera. Ħaġa li nibdew huwa nikkoordinaw mal-Water Services Corporation biex nippruvaw nelliminaw kemm jista' jkun malajr il-main sewer, kif jekk il-problema tkunx minn hemmhekk u nelliminawha nibdew mbagħad nivvestigaw u naraw minn fejn jista' jkun. Nibdew naraw id-djar fil-viċin, fil-viċinanzi, businesses, lukandi, eċċetera. Hadrian Bonello spjega li meta joħroġ kampjun ħażin, jibdew l-investigazzjonijiet u l-bajja tingħalaq, jittellaw it-tabelli, toħroġ sqarrija u l-informazzjoni tkun ukoll fuq il-website tad-Direttorat. Għalli kif jiġi identifikat is-sors u joħorġu 3 kampjuni tajbin wara xulxin, il-bajja tinfetaħ għall-għawm. Għalli fl-aħħar rapport Ewropew li analizza l-kwalità tal-ilma baħar fis-27 stat membru, Malta klassifikat fis-7 post bi 80 minn 87 bajja jew post tal-għawm madwar Malta u Għawdex ġew klassifikati bħala eċċellenti, 3 tajbin u l-oħrajn sodisfaċenti. Andrew Camilleri, uffiċjal eżekuttiv għas-saħħa ambjentali, għalli d-direttorat għaddej bil-proċess li aġġorna t-tabelli. Fuq kull sit uffiċjali għandna t-tabelli, bħalissa din fuq proċess li nabdejtjaw daqsxejn tabelli kemm bħala kitba, kemm kif ukoll materjal biex ikun iktar weather resistant għall-elementi li jkunaw, u kif ukoll ħanżidu QR code biex in-nies ikunu jistgħu jaċċessaw il-website tagħna mill-mobile tagħhom meta jkunu fuq il-beach. Mela l-kampjun nieħduh minn taħt il-livell tal-wiċċ tal-baħar biex bekk ikun rappreżentattiv tal-erja kollha ta' fejn inkun qegħdin nittestjaw. Dana jittieħed ġo temperatura kontrollata, nitfgħu għandna l-coolers apposta u biex bekk il-mikrobi ma jmutulniex waqt it-trasport lejn il-laboratorju. Id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali jappella biex il-pubbliku dejjem isegwi l-istruzzjonijiet u ma jomx f'bajja fejn il-baħar ġie ddikjarat kontaminat.